Sinjuri kom nodu għat tajba nil għal darbo ħra live minn ġewa l-studio sta net television u l dawk u semawna fuq l-istazzjon net FM ma l analizi fejn dal u l-ħatt tinkunu għat natu ħarsa lejn il gazzetti lejn l-istajer prinċipali li illum il-lum l-ħatt sitta. Taw sabiex su nkunu nistaw l-istajer li jkunu għat fil-pajistana kem dawk politiċi, kem dawk soċjali u għallura li jikunu is-semmija li tkunu għedin tarawna. Nibda billi biex nintroduċi miħaj, ديفيد اجوز ديبوتات وكانديدات على الاليزيون وكل تاع البرلمان الاوروبي ديفيد نسلم ليك جوليان وللتلسبيتاتوريو سميت انا كلها. كيف أقول كل الجورج موسكات الجو. اللي هو كونسيلير جو لوكاليتا تاع الاورمي وكل ستكون كانديدات من جديد فوق ال... فوق لوكاليتا تاع في الاليزيون تاع السنه دي لو شي جورج لو دو لي ليك جوليان والديفيد لو دو تايبا أنا ال... يدوك السميه فوق الراديو من التلسبيتاتوريو اش ħaġa moħra ta' ġivir. Ġana din kaffu radio Issa din fil-xur ta' sajf kem David u George u l politika tibqa għaddejja l-aspet politiku jibqa għaddej imma ikompli għaddej britmu maġġel ħafna u koll l-aspet soċiali. Nħobna rakom t-nellin t David u George fil-festi l-kuntat man-nis u Naf Nafkem b'niħdu gost ma' l-kuntat ma' n-nis għalli xwara kollox dakku għal enerġija, dakku ma' n-nis li tuħna enerġija l-komplu naħmu David. B'la bladu xejni, jena uħed minn dawk li nħobbom il-festi, muxax għax il-festi, imma il festi huwa l-kultura taħna. Aħna l-maltin, naħseb jek taq il-festi kun biċċa jtinna minna, minn ħajjitna, minn mod kif għana rridu namlu dak li ġofina huwa espressif. Iġviri, aħna Mediterrani, mela nħobbu forsi naqriktar fuċi uħlja, mela nħobbu n-nar, nħobbu l-murtali, nħobbu ċabċip, nħobbu l-marċi. Imma fl-istess kienu kolla għanna rispet lej dawk li ġawqa bina u dawk li tawna il-fidi taħna. Iġviri, il-festa miex il-festa bis tal armar u tal-nar, dawkuma affarijiet pozitivi, jek kollok xie piazza supposurat għanis fejtisat arma, mux pal l-mosta, maħalli għadhi kalista. Imma aħna niċċelebraw il-festi għax għandek skop, għandek valuri. jek għan għan ċelebraw il-festa ta' għaddis partikolari, għax warajħ valuri, warajħ jem xsib, warajħ jem talim. U naħseb daku għal aspet ridu nżommu ħaju kol fi soċeta Maltija. Iġviri jekk għan għan il-festa sa' Santa Marija, jekka għan il-San Giuseppe, jekk għan iċelebraw diversi għaddisi li għanna ġodan il-pajis, jidu nifmu li da waslunna messaċ. Messaċ, per esempio, tal valur tal-ħajja. Il-messaċ tal-rispet. Il-messaċ għin dak li il-ħalli taħna, l-ambjent ta' madwarna. Għviri ma tistaċ jinti t mur u ċabċab l-għaddis qaddis un-bad t mur ximkin u trid trit l pajizna. Ma tistaċ jinti t mur u taħr keman dil sabiħu t warajk bil-vara ta' Santa Maria un-bad t mur l-valuri Waqt il-prietka, waqt dak liġi fil-knejestana, u għin t-tmur u t-vota, u għin t-tmur u t-proponi, għaffariet bil-kontra tal trit il-Knisja Katolika. U daw r jien, nibda' nara fil-festetana, n-ddeja' nara faċolizmu. Ġviri għak inti verament trit lil l-festetana religjużi kif n li twasslu u għastu messaċ, ma t-istax minnaħal-oħra inti. Daħħa dan il-pajis għaffariet li għuma kompletament kontra dak li jinti mort u tiproga, fil-parlament jew madwar il-pajis kollu. Eko, u Għorġ, l-istess xaġa, għabel nħarsu lejn l-istejr il-gazzetti, kemmu importanti il-kuntat soċjali na fil dil-ġumma kellek attivitat kompli għaddej denti mal-kuntat man nisan ka permesta l-program fuq il-radio, kemmu importanti li nisemaw dak li n-nis? Importanti ħafna kif għal David u koll, xa minna, xa għadna dak li mal maltin il-tradizjonijiet mal-tini, li festi il-banet, il-mortali, il-nar, tajjeb, u specialment il-kuntat mannis. Kifat tajjeb inti jina b'għajt għaddej ġifiri bil-radio li kun ta' tasif issues da' għan prezentaħi jina kifu kol Angelo, Mikallef, jiva importanti, anka l-attività li kell importanti li tibqa għaddej, sajf u xitwa importanti il-kuntat mannis jina meluxu u kolla kif fuq il-radio, offrejt u kolla jinnuna l lill-anzjani biex il-medicina taħħom jek jidu offrejt il-li jitfawwa fil-fridġ tijaj. Għalix, għaxina ħassejt id dmiru li għandi d-dawl, la jina għandi dawl għal dawk il-niz vulnerab li jina ħriċt, onni. li anka l-Partit Nazjonalista, anka ħna, xil-Partit Nazjonalista min ma mhux ħna kollox importanti li nibqaw f'kuntat ma' n-nis u ma' l-komunita' kolla. Ewna tuħarissa lejn l-istejer, għabel nkomplu n-diskutu ma' l-mestidna li għandimija, n nibdew il-gazzetta. Il-moment fuq il-pagġna principali tal-gazzetta. Il-moment Robert għabela ġab l-partijt laburista flar għada flar ħarsnin. Unek dill-istojat kompli fuq pagġna t fejn, mod partikolari, għu mikallif għati rendi kont ta' dak li ġew l partijt laburista mod partikolari u koll ħar zewt li ġraw, l-għasta u ma fatti li ġraw ġraw partit laburista matur din il ġima għal dak li għat nirreferu għal tal-kap ezekuttif tal fondazzjoni tas-Servizzi Medici, l-FMS, il-kap ezekuttif il-Karmen ċantar, fejnaw nekket naraw li għankadin din ġid diskusta ġaw għal kabinet matur din il ġima imma il-gvern li għamesċi bil-partit laburista l lebda stqarrija din l azzjona ħana iddu għek ta' Karmen ċanta li l-ewel sospendit ruħan bat-reġad daħlet li lan-nifisa ġewa l-Fondazzjoni, meħedġi ġewa l-FMS hija stessu għallura emmek u Robert Abela t-tilef nara ukoll rawu koll ġo Mikallif fuq il-moment jitkellem fuq l-istoria ta' Rosien Kutajar fejna unek u koll k'nem. Mbuttatura minn ġewwa l-Partit Laburista, jekk din għandhix terġa' tiddaħħal ġewwa l-Partit Laburista, ġew l grupp Parlamentari tal-Partit Laburista jew le. U hawnhekk għal darboħra qed naraw n-nuqqas ta' reazzjoni tal-Prim Ministru Robert Abela. Fil-gazzetta tal-mument jastorja storja esklusiva għallegati prattiċi ta' bullying u teddit fil-Departiment ta' taxxa. Unek numru ta' uffiċjali u ħaddima tkelmu mal gazzetta il-moment, mal ġurnalisti tal l-Gazzetta il-moment, fejnet jajdu li Joseph Carwana li huwa ex-segretarju parlamentari tal-Ministeru, ta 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 emmek jiet jammel bullying tactics, ġifiri jiet jammel pressjoni zejda fuq l-impiegati ġewa ħdan il-Departiment ta' Taxxa, imma din xi ħaġa wkoll li se nkunu qed niddiskutu flimkien mal-mistiedna li xi ħaġa li mhijiex aċċettabbli li tiġri fuq il-postijiet tax-xogħol. Nikkundannaw meta ssir il-postijiet tax-xogħol li huma privati, aħseb u ara kemm għandna meta ssir f'postijiet tax-xogħol ukoll li huma pubbliċi bħal dan li għad Dipartiment tal-Gvern. Il-gazzetta The Sunday Times of Malta, l-istorja. Principali titkellem fuq ħabib Tana fuq Mario Rizzona u dilli tilef ħajtu, numru ta' xurilu, u għawnek et naraw et lil l-maratijaw, My husband died in mysterious circumstances, I want answers. U għawnek et naraw issa konna kellimna fuq il-mewt il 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 ta, ta' Mario, Rizzona u l l l memoria tijaw għal-dak li għamel għal-partijt nazjonalista, maddilli storja t-ħodna oltre. Aw et naraw il mara et t kif il-tabib kellu l-incident id-dar un-bat mar ġewa l-isptar fejn allegatament ukoll kol waqa minn ġewa il-sodda u għawne kettna naraw u kol li t-saret taf li matu da l-akħar ġimmat jew jim ġit konkluza l-inkjesta maġisterjali. U kull met tammel il-mara ta Mario Rizzona u di titlop li dak li ħareċ mill inkjesta maġisterjali ikun għandom biex ikunu jafu verament ġġara. U naħseb jena dinu kol tkompli ma numru ta' sensjela ta' kazijiet, li l kazijiet soċjali li verament għanna natu kas f'dan il-pajis. Il-gazzetta di Molta Today, di Molta Today, titkellem fuq l-kumpanija li kienet responsabli mill bini tal-ġewa Korradino fejn miet Ġampol Sofija, dil kumpanija stess bejn is sena 2014 u l-2021 inatat numru ta' kontratti mal housing authority u saru xie strutturali minn din il kumpanija stess f'dawn il-postijiet partikolari. unek u ifakkar kif fil-rapport fil magisteriali ħareċ ukoll kol kif din il kumpanija fil każ tal-bini ta' kordin għamlet numru ta' difetti strutturali f'din il-binja li waslu biex taqqa dik il-binja, għallura għonek din l fil-Molta Today tkompli t fuq xolijiet li nataw l-din il-kumpanija. Molta Today, un-għasabu għatajjeb li n-itkelmu f-titfuq ullum u koll, Parents Beware, if you thought child cyberbullying gizrjer, tink għenna. Għonek għet jitkellem fuq it tfall li jiġu bullyed, li jiġu s fuq l-internet, anka forsi f'postijiet oħra, uħra, għonek għet jati u koll rendi kond minn tal-Universita ta, li komplu fuq paġna 8 u 9 ta' anka tfal li juġu abbużati anka dar jew kella minn familjari ta' xomu. Dan u għaw kas li juħet irrit jibqa jahdem fuq u sabiex il-ħajja ta' tfal ta' għana fil-pajis ta' tkun dejjem aħjar. Il-gazzetta il-Molta Independent zewġ stejjer prinċipali fuq il-paġna tanna ħata ta' wahda minnu muxħal ta daqsek fil-detall għal iċt kompli madak li jem fil-Sunday Times of Malta, Ija dik ta' Mario Rizzonaudi, Mario Rizzo is grieving widow, seeks answers on husband mysterious death. Tkellimna fuq, meta ta' tkellimna fuq il-ħabib Mario Rizzonaudi. Imma u koll il-gazzetta di Malta Independent b'intervista li tibda fl-ewel paġna, tkompli paġna sitta, ma' l-ministru tal-energija enerġija Mirjam Dalli u naqra t-titlu Power Cuts showed that investment in energy network was not enough. Energy Minister admits. Għanek kanna il-Ministru Miljam dal tammetti li jissa -tam għara kwasi għaxar snin ta' gvern laburista ma sarx bizzejiet sabiex il-provista ta' daw li ta' salantkom li qed -ma u jattarawna tarawna fuq televizjoni ma kienieġ bizzejiet. U għallu għra li jissa Ovvjament, wara l-gvern għadda minn din il-burraxka, ser jibda jinvesti il-miljoni. Imma l-mistoqsija għajja, jekk kif jtistu li tiltu lejtu għaw nek nkomplu, nitkelmu fuq dan is suġġett il-gazzetta il-lum droga fil-marsa għanna jdejna marbutina. U nek f-pagġna tlieta titkellem fuq intervista li saret u kommenti li saru mill-ministru tal-marsa. Josef Azzopardi fejn jaf bil-kwistjoni u għawer bil-problemi li għat fil-pont ġewwa marsa imma jgħid ukoll il-Kunsill Lokali għandu jdejh marbutin fuq dan il-każ. Hawnhekk minn din l nħorġu żewġ aspetti prinċipali, l-ewwel noħorġu l-aspett li id-droga hija verament problema fil-pajjiż tagħna. Tkellimna fuq hekk minn ma il program li għadda għaw David Dejja jew il-programm ta' qabel u tkellimna kemm verament hija problema fil-pajjiż tagħna u għanna nindirizzawha u allura għandu bżonn ikun hemm infurzar fuq dan il-kas. Imma dill l-istoria u koltu reazzjoni għax kiteb fuq u kol derin karabot deputat tal-partijt nazjonalista fejnet jajt fuq il-kommenti ta' sintku Josef so għet jtih raġun u għet kemu vera li f'dan il-pajis il-gvern mux għet s saħħa sabiex il-konsilli lokali kunu jistaw jidġildu li xjus kolla l-problemi kolla li fil-lokalita taħħom imma kważi kwazi jajt nezzaħħom minn kul poteru ġabom fi xejn. U dak kien għet jajtu kol derin karabot l-partit nazjonalista ilu jajt issa għal dawn laħar snin. Il-gazzetta il-torċa, il-gazzetta torċa għet titkellem fu l-inflazzjoni ġewa l-pajis ma u l-inflazzjoni għet tiġri madwar l-Europa -e u jt-tajt tajtu kol il-percentagġi ta' kif il-gvern malti għet jgħin biex din l-inflazzjoni. Nunka ħaġa ma li jettijaj tuqt li konta tindur dan l-artiklu jettij semmi percentaġi u kif dal persentagġi jtqablu ma l-medja europej imma mux jettijaj kif seri kompli jġielet din il-problema tal-inflazzjoni, din il-problema tal-għoli tal-ħajja u naħseb dan u għannu qasf dan l-artiklu li jettij seta jiftaħ iktar fuq u meta kien jistħarreġ dan li jettij sir Ed u koll torċa numru għakbar tannis li mittub suċi jidju xinnu U dan ukoll kompli ta' għatma l-istejjer soċjali li għanna u kol matur il-lum il-ħat fil-pajis ta' u li wieħed rid verament jgħati kas dak li jtijġu Numru ta' stejjer differenti David u George. Nishtiq naqbat minnajro ovjament ma' il-rapport fidejna nishtiq l-ewwel parti niddedikaw għu għal-ħabib ta'na l-Mario. Rizzona u di fejn ovjament isa mux bis il li għamel ġewa il-Partit Nazjonalista u ġewa l-Pajistana li ġdak l-artiklu huwa kważi sekondarju, immu għadak dak li joħroġ mir-rapport tal-Maġistrat David. Kemm importanti li familji hawnhekk il-mara ta' Mario kellha il-kuraġġ li titkellem fuq dan il-każ, bħalma ġara f'dan il-każ żgur hemm każijiet oħra ta' ġenituri, ta' raġel jew il-mara ta' familjari li ma jitkellmux jew jiddejqu t-kelmu ma'l-medzi, mal kamu -um importanti li vda' l-kas, ikonem dik li għajdu la' kloġer, li jinaħla u wieħed jifem vera' menġ ġara il kas. Iva, li xnaħseb kul bħat li jifem ġara għarib tijaw xħad vġin tijaw bħal ma'għu, per eżempju, rraġel ta' dorjet rizzonawdi. Di naħseb ħatif t fl-opinjoni tijaj e Pandora's Box ta' li kif Julien. Mħafna ħafna ċirkustanzi li jem l saqijat namer fti tukol dwarom ta ċirkustanzi ta mewt ta persuni li jew ma jenatawx raġuni għalfejn jew nkella fdan il-pajis għanna nuqqas ta informazzjoni minant il-gvern dwar kemmitu persuni ta dan il-pajis għalfejn mietu biex mietu xini il-kawza tal-mewt. U naħseb hawnhekk fil-ġranet li ġejji ħan nisimgħu aktar dwar dan is-suġġett. Għaliex bħalma qed naraw f'dan il kas partikolari u kien hemm ukoll inkesta f'dan il kas partikolari, jista' jkun ikollna wkoll ċirkostanzi ta' nies li ma jsirux l-inkesti fuqhom. Imma fir-rapport ukoll tal-mewt tagħhom ma jkunx hemm il-kawża vera ta' wassal għal dik il-mewt u fil-ġranet li ġajin, nibdaw nisema forsi ftit aktar dwar dan. Għalix, għalix, l-ammont ta' li mietu f'daw laħħar ġranet u anka fil-ġimat u il-xur u jenat anka snin li għaddew, specialment mil-Covid law, u s-sabit naqra u koll indikazzjoni, ma jħallux li l-persuna, jew il-familjari da dik il-persuna, fil-kalma ta' xġara Jew inkella ma jkondix il-moħ mistriħ ta' xwassal għal-mewt. U għallura naħseb li jankaw, dina ta' majru rizzonaw, din naħseb ħatif tħinna bibin biex nifmu xħet jġri f'pajizna, xħet jġri fl isptarijiet jittana, x-kawzi ta' mewt jittkonna. Għanna ċirkustanza sallum fejn persuna li mietet fl-isptar kienu sajkomplu l-proċess ta' d-difna taħħa. Minajr mal-familjari taħħa taħu kważi biex najdu il għuħed, kella titħolum bat-inkjesta magistraru, sallum dan il-tabib għadu laqas inata l-axħart islima, għalix jem ċirkostanzi partikolari. U anki nkjaw, irridu nifmu li dan li għanna l-lum fl page ta' Sunday Times u fl page tal-Molta Independent, inata dil-importanza, Mux b'dak li għaddeja bis minnu dorjet li I can't sleep, I can't eat, I can't live and I can't breathe. Din il-mara tajdinna ċirkustanzi psikologiki, mentali li tkun għaddeja minnu persuna, meta ma jkollix il-fatti u ma tkun xa temmen il-fatti taċħet jiġri jew xġara fil-kasta ta' taħħa. U bħala emmu hrajn. Unħedġeċ il-minet jarana jekkandek din il-ċirkustanza tkellem. min tiġa tkellem, Hemm min tiġ ja e viċinani, hemm min tiġa grupp ta' nies ta' tobba, nurses u oħrajn li nqajt u ukoll b'ċirkustanzi partikolari li emma affarijiet strambilet jiġu fl-isptar għana, Issa meta taqraw l-istorja ta' Mario Rizzonhawi u ta tħlu ftit fid-dettall ta' kiteb u tifmu mbagħad ukoll anka li ikonna spokesperson tal-Mirxar l ġustizja dinna D-Ministri Że donan exercise to analyze the existing legislative way regulating magisterial inquiries to propose and introduce new rights for the victims. Nifmu, li kemanna għalfejn naħdmu aktar biex nifmu, mux biss għal meta jkunem inkjesta magisteriali għaddeja, għapparti l-inkjesta publika pal-manna fil-kasta ġan Sofija. imma għanki għal daw kinnis li kuni ridu verament kuni għafu, xwassal veru għal-telfin u għal mewt tal-ezistaħom. U dinja ħaġa li irridu nitħlu fija bilaqadda dan il-pajis. Ija ta' taċertu responsabilta. Irridu nifmu anka n-numri li kanna dal-axħar tal-imwiet u il-kawzi ta' dawk l-imwiet. Allu għana għafaw, Julien. Il-qoddim fil ġajt li ġejjin, fil-ġumat li ġejjin, san itkellem ħafna anka personalment aktar fu dawk ta' ċirkostanzi. Imma, meta tifem minxiex għaddeja din il-familja. Rizzonawdi U familji oħrajn naħsab ma nistawx nipqa bħalna maluq. Għam sew u għam il-ġurnal Times u l-Mota Independent, li tkenmu din l-istorja, nħedġe ġurnalisti oħrajn li jaqbdu din il-tema u nifmu xiet jiġri u għalfejn jiet jidġru ċerċu l-kostanzi Dan, ovvjament, un-bat jorbotni għanki ma dak li għanna fit-torċa fl-axħar paġna. Numru għaktar tan li mitu b-subiċiġu. Xinu ċinu jiġri. Issa, meta nifem il-psikjatra Marxwire Piet li jem diversi fatturi, inklusi s-sajf, l-internet u appella l-attenzjoni f'dawni riski, nifem u kolċer tuħsibijiet u l-muota kifetiex pajizna. Ma nistawx aħna na tudina l impressjoni ta' xejmu xejġu li Ma nistawx jizu kollox għaddej, il-flussu ma kollox u jek ma jkollix dik li rrit bil-fors imbat. Rajt il-Mario, u smajt il-Mario Galia, u tkellem anka ma njuxbuk u dwar il tal-mod kif inti jek kollog diffikulta, titqum u titkellem u tiprova il-sip lajn U naħseb taħan huwa li ridun għamlu anka fil-mida ta'na, li n-nis u koll namlu li jem lajn una. Is-san bara li kollog lajn una, il-ti koll il li meta persuna tiġi għanna, naraw kif għanajnua. U naraw kif u għallura l-finanzi għana imorru per eżempju fl-isptar Monte Carmeli. Kem minna najdu li għanna bżon ta' sptar mentali ġdijt, George? Kem minna bżon najdu għagħu għara l-gvern investiġ is il-settur? Kem minna li najdu li għanna bżon il Child CDAU? CDAU, Child Development Assessment Unit, biex il-persuna ju tikber, meta tikber, intu għan analizi sħiħa biex ma x problemi fil-futur. Kem minna najdu li għanna bżon li jitwaqqa dak il-post, post ġdijt, ikonna l-professjonisti f'dan is-settur. Kemm minna ngħidu social workers iridu ngħinuhom, il-youth workers iridu ngħinuhom biex ma tenti jkollok xi diffikulta? isib l-appoġġ. Infatti, David fuq din ta' social workers hija tajba u George anka semma li anke meta kien hemm tuħ tal-provista l dawl l lil xi anzjani wkoll tal-għajnuna tiegħu, għaliex fl-aħħar mill-aħħar l politika hija xi ħaġa li hija soċjali u nifmu Naħseb George, l il-kommenti tijak u kol fuq dak liqal, ħanħodluq partim il-frażi, għal manni xnibqaw David xaqna maluq, rridu nitkelmu, il-vitmi rridu jitkelmu, jow minn għandu problema jirrit jitkellem. Imma jkna l-ċjaftit ma l-aspet politiku, għalli xwara kollox il-politika jmek keda biex jiservi għan nis, naħseppina fl-ħar snin kienem drive tal-gvern li imbarka fuq pjan ekonomiku, fuq model ekonomiku li kien ibbazat bis fuq settur f'qasam tal-pajis tagħna u l-loq qasam l-loq sma l-ohra fejn s-saxha mentali għalek David semmejt il-social workers l-għallima dawk li jaħdmu fil-psikiatri dawk li jaħdmu għal-well-being għal-ħajja ħjar tal-popolazzjoni tagħna ġie b-ximot mitfuħda fuq il-ġem taħseb George fuq dan Nalla ma' dak li għattinti meta l-ekonomija b-saxhita kienem ħafna frazijiet u propagandi li kien is-suġġerixxi għall-Partit Laburista meta qal ekonomija b'saħħitha, Malta f'qalbna, Malta tagħna lkoll u dal ħafna paroli fil-vojt. Issa. Iwa wieħed għandu jina pereżempju nieħu. Min meta bdejt nagħmel il-programm fuq ir-radio, jiġifieri semmija. Għal dak iż li kien għadu kif tela l-Gvern Laburista u issa jien fil-programm ixus li jkollu kunar tasibt, iċemplu kemm nazzjonalisti kif ukoll laburisti. U meta anki meta stess, jgħajd lek, isma, għal-kem jiena mux sa vota, l-partit nazjonalista, pero għanna problema, għanna krizi f'dal pajis, imxe bajn, intom, xbiħsib tamlu. U għanna uvijament, mux namlu, għanna diġa għet namlu, eġfiri, il-proposti li xirġin jisom pastizzi, naturalment, Wieħed ma jistax jgħid li l-Partit Nazzjonalista mogħet jagħmel per eżempju, case in point ta' Sofija. Il-Partit Nazjonalista, tkelle, il-Partit Nazjonalista kien u li joffra la jinnuna tijaw, kien u li stuġer u kol biex din il-familja tina ta' repubblika il-Republika, ta' jieb, il-Partit Nazjonalista min dejjem kien fuq u ddim. Issa, inti semmejt iva, tal-tuħtaddal, per eżempju, jina Di kan ħafna ħafna, l l diġa il-bnidem frustrat min ħabba il-natura ta' xol, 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 u naturalment min ikun jaħdem fuq barra, jajla lakin għandi sija mistriħ, għamur id-dar nistriħ, u ma jkunx jista jistriħ. Min ħabba l-inkompetenza tal l-gvern laburista. Għal ma ħasibx. Un bat jieġi għajdinna, il-li il-kejbils marru Minħabba sħana, dabu s saħna ta' finti li huwa kondukter tajjeb ħafna il-ram, il-koper, iġi firri jkun espost jikun espost bħalmu l-koper, il-ram, najlu jina meta jikun espost għaxċemx tal-kompressur tal-air condition, għalla ħares jenħal dak u kol. Imma dawn, donnom, saħru l-nis, taw l-nis ħaġa dil-medicina, u kullħad bada jgħajt l-istess, mela nqata d-dawl dabu l-kabels. Unni, sem barra donnu għax il-partit Laburista et jajdi u għahna għet najdu il-verita xini, xini, ija realta, iġifiri, donnu jibqaw għaddej għax jintkom minnaħal uħra negativi. Semma daq tajjeb David u koll, un-iċtiq kollox maħħadi di kollox iddur, rigwarti s-suweċ idju. Forsi f'dan il-pajis, ma jissemmew numri ta' suicidju, għax donnu baqa bħal tabu forsi aħjar xie kultant il-kazijiet ma jissemmew biex dak li tal-larma xie ma ma tistax ma semmix li ħafna mil-kazijiet ta' suicidju. Inti l lawe li kollok eja mentali. unbat tuasle dipressjoni depressjoni, unbat tuasle kal l-xaħġoħra, u meta tara li jinti jgħat izolat, ħat muqet jifmek, imma da xiet iġib. il suċidju il-suicidju dejem ikunem fattur qablu, meta qed naraw aħna li qed jiżdiedu n-numri ta' suwiċidi, meta inti qed tara li l gvern il-ħajja qiegħda tola li inti għadek bil-paga minima li inti għandek il-mara anke jekk taħdem. All right? Mela għandek dik id-diffikultà li inti titmant l-familja, għandek il-mediċina, għandek jek xi per pereżempju fil-familja tiegħek il-mara jew it-tfal marat jew għandu bżonn li jieħu mediċina illi sfortunatament il-gvern ma jipprovdijiex. Mela li inti Orrajt right, anka dak il-pensionant. Din innaqra ta' paga. Jek inti ma tkunx b'saħtek mentalment, psikologikalment. Jek inti rħilu għaxaw lajnuniet. Orrajt right. imma jiena x biex jinkun daqsek jien? Meta jina nibda nara, per eżempju, jinkun fi traffik, u nibda nara ħafna nies ikunu jisom imdannati bijom infusom. Għalix? Għalix dan li jekjina jgħat imdannati jina jint, David, jen barra, u għannu qas, ta' pjanar, mil għven laburista, ġifri jiena Għalix għandi idħol fi krizi, għalix għandi jina nkun irrabjat. Ta' meta jintin li 45 vettura kuljum jom, toħroġ embarra ġifiri tuħom il-licenzji tajjeb en barra. Meta jina nibda nara dan, mux bil-fors, mux bil-fors, xma taqbdekx depression, xma jaqbdekx, xma jaqbdekx inti laptit, all right? U dawk il-ħsibijiet li jinti kollok negativi. Ajnu una għaw, no. pero dan eti wassal, jina nara, David u juli katina. Jekkinti għandek xaħġ, għandek katina li għeda tintreħa, Il-katina kolla edha t-majnja ftit ftit u għalek konsegwenza tek għanna dawn il-problemi fil-pajistana. Abel, nishtiq naqbdu kalla xanna numru ta' stejjer, Robert Abela, Carmen Chantar, Miriam Dalli. imma biex l ufti tanka fuq dan il-topik li badna, fuq dan il-din tema li badna. Lum konti xokjat jina bħal ma namel kol nar naqbat il-gazzetti u fil-ogdu għas u nofs nibda naqra ħanara xkine fdawn il-gazzetti. U il-mara ħdejan, kunet njeddu kafe. U normalment ma toqonx nit nitkelmu fuq il-politika b ġenerali, imma fejn jitlu kazi nitkelmu ħafna fuq ir referi tal-paġna tlieta tal gazzetta l lum ma tanċi ħafna ma forsi u jħet jista nkunu nistaw naraw nifukaw fuqa. il żewġ ritratti fil-gazzetta tal-paġna tlieta tal gazzetta l lum grup ta' personi iqasmu għall għatament il-droga bejn xurxin u fil ritratt ta' taħt persona li jattikxef ideja li allegatament u koll li il-droga ċirrajna dawn il ritratti dal-ogdu għal-kem ujħet jajtu jisma għaw il-problemi f-pajizna u il-kasta l-problemi. Imma wieħed forsi immaġina li droga tittijħet ġa kamra maluqa, ġa forsi għal-kem muċtajjeb Imma illu lu metna raw situazzjoni fejn il-bejħ it-qassim it-teħij ta' droga t fuq barra. Ux il-raj David, konti Iva, Ġurin, kem kellimna jenu winti, u kellimna il-program, metat najdu George kontru l lill l l-addiet id-droga ġew il pajis hija rampanti u ħajkonna problemi. Dawn il ritratti u maċieda ta' xejn mhuxejn, u kemm hija kbira il problema ta' droga f'pajjiżna. Għaliex biex jissa tasal biex ħdejn il-Marsa ħden il-pont tal-Marsa, il-kunsill lokali tal-Marsa dwar pont mifni il titlu jis mifni bid-droga. Mifni ġuljin, ta'. mhux ftit xie kultant, imħazbin imma bidejom marbuta. Ma, dan huwa dwar dak li kontet najtjen u għanibqa najtjen najtien għali rridu naraw li dan il-pajis jihu l-azzjonit neċessarji fil-qasam ta' droga, fil-gżira, per eżempju, nafu nis li l-om il-qasmu droga minn triq partikolari għal daw l aħħar xur jisu xejn mu xejn. U jiena daw l-affarijiet ma jistaxi kun l-inħallu għma d U mux biss s-sintku tal-Marsa, Joseph Azzoppar dijajt l-lum li unkwetat fu s-situazzjoni ta' droga li t-tittijħet fu l-pont tal-Marsa. L-lum najdilom jena s-situazzjoni inkwetanti madwar Malta u għawdeċ kollu. Jek t-morru paċa fil, għande kwienet li bijaw il-kanna bizizu xejn mux xejn. Jek kintom t-morru fċertu klabz, taraw it-qassim ta' droga jizu xejn mux U għallura għaw fejn iridu naftfaw il-flus fej verament għanna jiena mort għand ma setqa, ma karitas, ma loħazi, dawn il-nis li jaħd f'dan dan il-settur, u jgħidulek li users jajdulek li jew kienu users fil-passat, kont nisġi droga, u għet droga, istet nixi iċikkulata. Meta l-ġurnata li l-partit laburista daħħal fil-pajis il-liġi tal-kannabis, da kienar mar jiftaħ l-imwar da post fejn tfal ta' 13-14 u 15 sena li għandhom il-problema ta' drogi jiprofaw juħorġu minna. ara xironija ġodan il-pajis. Fejn ninti tista tkabbar il-ixtili u fl-istesskin il-nista madwarek għet tibbatu bliri għat ta' dak li tpeje pinti ħagġa. U għara u man kontrol. U għaw fejn irridu naraw, mux bis fil-marsa, jena fil dwar il-marsa l-ħmiċ li jem dak il-pont ġibtu fuq Smash Television u ġibtu fuq il-Facebook page tijaj u nipqa nitkellem dwar il-situazzjoni ħażina fil-marsa issa maħħum zibtu tukolli il-droga. U jiena naħseb mli muġbis fil-marsa jekkan ta' dan il-pajis li li du jitkellmu jem numru ta' lokalitajiet jitu fejem il-droga jisu xejn mu xejn u għal li ridu natu saħħa kif għalu kol darin karabot li l-konsilli biex jaħdmu li l l karitas l-loħazi, l-setqa, mux tajjeb nifirħuħax kollok 4-5 minnis, 12 minnis li ħarġu mill-problema ta' droga. Pero kemm għanna oħrajn li għadin fil-problema ta' droga u ridu naraw li ħarġu minna, naġorġ Kemm ridu naraw li f'dan il-pajis it-falt għana ma jiltaqawx ma drogi soċej muxej? Kemm na partis partikolari li tinkwieta jek it-falt għakom morru fjom? It-falt għakom domżar, t-għakbar, t U u għalur għajn il-korb tal-pulutija. Kemet jenaħt għal-appoċ? Għax il-lum, għaw oħra jekk min fil-gazzetti tagħna dwar anka jajdunna ċtip ta droga partikolari edha tkun ġopaċa fil-u għanna u għanna u għanna n-neħu rawa. kif jistajkun jkun saħaj konna situazzjoni ġodan il-pajis fejn għanna droga partikolari li l-gvern. Ija tjajt isma, ija naraw li konna situazzjoni fejn dik il-tip ta' droga jisa balundi, jisa äh, buzzija. Ma, ma sorry, ta, din il-buzzija ma nafux li daħlet f-pajiz, nanti profa insiba unorirko. Ima, da, nafu bjom daħu l-affariet, nafu li dan il gvern daħħal politika ta' xejm şey mu xejf dan il pajiz li jieti minna, il-pajiz faltaħna. Walu rankijaw, metta tibda taħra, il kontradizjoni ta' dan il-gvern. Meta natu' 400 biljon lil-dawk il-ħnieżer u l-dawk il-korrotti tal-vajta sal U Umbat il-flus għal-setqa karita su l-oħazi. l għalbom biex intuħilom u l-pulizija biex iġildu u jkonna ġiviri naħseb li għankijaw fil-qasam soċiali irridu namlu għabza il-qoddim. Palma fil-qasam soċiali l-lum jiena pola u ġow U ġowżara ktibna u għanna intervisti fil-ġurnal il-moment dwar l anzjani ta' għana. Dik kol politika soċiali. pola kitbe dwar l anzjani maqbuda fil-djaru minnħabba l-tuk elettriku Jiena ktib dwar il-Partit Nazjonalista li ma jiriċ pensionanti tal-ewel u t-tini klassi. Illum għanna u kol ġowżara, President tal-Apan, jgħajt l-PN li t għall-inġustizji li għadhom ma solvewx. Erba paġni fil-ġurnali l-lum il-moment u kol dwar l-anzjani taħna, dwar l-qasam soċjali, għalix dan il-gvern, dan il-settur, nesiħ fil-ġurnali li leġiħa jkonna min għandu pensjoni għaw, u għandu Eksew dan il-gvern ilu 10 snin fil-gvern. David, għet is-semmi l 10 snin fil-gvern. U dintu ħodni għal-krizi li kellna matul l laħar ġumat il kriżi tal-enerġija. U... Laqatni l-editorial tal-Molta Independent li naħseb ma setax podġi jahjar u għan ikwotax Energy the July Crisis and Labour's Blame Game. Għifri l-krizi tal-Ulju u l-Labour eti l bali u u fliħor. U fil-fat nishtiqna għabata li xawnek l-artiklu l-editorial jajdilna issa il-tuħta dawl mot ta' kuljum. Għadda jew naqqas imma ma niftakrux, rridu niftakru għanzi li din tista terġa tiġi fuqna. U għallura, il-fat li il-gver la bulistaj waxħar f'daku fliħor ma t problema fil-distribuzzjoni ta' d U ma jisaxi waħlu fil-nazjonalisti jissa. Ekku, għax il-ministru stess. il-ministru Mirjam Dalli għalet power cuts showed that investment energy network was not enough Ekko, Ma kienx. Ekku. Mux aħna ġifiri di ju. għawnek għandek, David, biex daċxajn kummenti kem inti u kem fuq din il-krizi, għalix għada krizi. l-editorial tal moltan Independent imma u dak li għalet il-Ministru. Għalix, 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 meta għan taħna fil-qasam tal-enerġija, għal għal ħaġa. dil-qasam tal-enerġija u qasam korrot. Għajn it-il-qominem, ġuljen ta' Ejja niftakru, li fil-Public Accounts Committee għaddejjien. Nistaqsu dwar kif saret il-Power Station, l-Electrogas, daw jina taw 5.000 euro kul-jum, xie ċifu tal prim-ministru, ċi ministru super-ministru li suppos kien responsabli, mux li għamil il-Power Station, mux biex moħku biex l-erba ċiċri fil boot imma li suppos għamelu kol il-network distribution, ta' daw biex maħsqedin f'din il-situazzjoni li għedin, għax kif jgħajtu ukoll anka l-editorial. Għandek il-ministru Konrad Mitzi li kellu din il-portfolio following the Panama paper scandal. So we've had five Labour energy ministers in the last decade. Kenna ħames ministri vdan il-settur. Kul xat jitfaqa fuq liħor. Aħna ma għaddix l-ura, aħna tajni xin fostom, per eżempju, l-kontitta d-dawlu l-il-mali jisir uħna fi U għahna fil permestar kollega Market Nisamut u tim tal-Avokati, fil-ġranet li ġejjin namlu kawza fil-orti biex nihdu flusna lura. ura Mux 5 euro ta, mux 50 euro, mux 500 euro, mux 5,000, 50 miljon ser uħna tal-lejber fil-konti tal-dawlu l-ilma. Din japartu kol min l-enerġija t-sirf kenna ġosef sef muskat jista jistaj kunem xie anomalijji. Umbat għallu naħan irranġawa imbater il-kawza fil orti u kol. Dissana, għax bdaw min dissana, bidaw jitu na u jirranġaw xie affariet. Għadu met jisir u fil-konti t lum ta? Għiviri fil-konti t-sallum, għate jem A Għapparti dik, għanna u kol il-kawza li il-parti nazjonalista fil-ġajt li ġajjien, imma il-parti dik dan il-gvern ma għasibx. Għivri ma Thanks to Lorenz Gonzi, għamilna l-interconnected. Fottejna u rajna U għamil natajni għall elektro Issa jena għamlu distribution. E jena substations. Kif kienu jsiru substations? U ma baqax jsiru distribution centers. Għalix waqfu il-distribution centers li jsiru? Ġiġi viħi distribution centers, li viħi mill-power station. Tmur f'post post u dak il-post e kollok distribution iħor. Għalfejn il-free port ma jen qatax. Għax minna 33 kV kabel. Għax ksibna għaliex il-Partit Nazjonalista me l-izvilup li għet jamel, u għan oh, kal-Partit Laburista, ta' biex kollox, fil-Freeport, dawk il-Krejnijiet, u kem kanna bżon dawl, Ša minna? għamilna? minna terti, tri kaj fi kaj power station, stations, substations biex il-Freeport jibqa jaddem, unis, da birza buġa mux kolla, għaxi -e ovjament, il-motta distribution kif ikun u partikolari, u wissat iġi il-Ministru Mirjam Dalli, u tajdinna, ma investajniġ bizzejiet, il-flus fej marru l-flus ta' n-nis? Met inti bni pos, perit. Tajd li inti għana millek l-kapata perit, in nis ma u koll. Ekku. Bix il-kollom il-serviz? Mux bxajnu. il-flus fej marru? Bix il-nis jekkellom dar u sam indik id-dar sarf appartamenti għandek erba flats fjom u għallura għandek ikta nis jiexu fjom. Fej mar l-investiment? U dan danu tort tal-partit u ma għudu n il ta' Allora Dubai li għakollu 50 degree kol jom. Mislin, għatalon kol jom id lu, Dubai. U, jekk niftakru kox, kienu me metu ma kienu fil-propozizjoni u konna fil-gvern, u li maħlan għatad dawl. Kienu jajdu nna leħ, ta' doddu xtajdu il-kejbizin għatom għabbas dak mux veru. Għalli u tal labor stess, għalli lom ġow mitzi, għalli lom u il-perit buħħġar. Ma lejja ma nitqux bin ejja ma tibqaw xisir u fil-konti t-taddawlu l-ilma. Tu, għatu l-fluss l-ura n-nies li għom. Tri, dak il-korruzzjoni kollu li għamiltu fil-Power Station, roddu l-ura. Four, ejja verament n-investu fil-enerġija għal il-pajsi bħaj il qoddim Ejja morru għal-ftit minuti ta' reklami kifnu nġulura mill-lew il-kommenti ta' George Muscat fuq situazzjoni tal l-enerġija fil-pajistana. Ibqaw ma' t-tini parti tal programma analizi.